Kważi id-dar residenzjali kollha tal-anzjani madwar Malta issa jistgħu joffru kura paljattiva b'mod professjonali wara li d-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità wettaq taħriġ speċjalizzat lill-416 il-infermier f'dawn l-istituzzjonijiet. Din l-inizjattiva tiġi implementata fid-djar residenzjali tal-Gvern kif ukoll f'dawk il-faċilitajiet fejn il-Gvern jixtri s-sodod. L-iskopu li l-pazjenti li jsofru minn kondizzjonijiet serji bħal kanċer, id-dimensja, apoplesija u mart respiratorju jew tal-qalb jistgħu jirċievu l-kura kollha meħtieġa fir-residenza stess bla ma jkollhom bżonn jiġu trasferiti l-isptar. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Aġużgalja. Il-kura tinkludi trattament biex jiġu kontrollati sintomi bħal uġigħ, tuħ ta' nifs, dardir, aġitazzjoni, depressjoni u aktar. Id-Deputat Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità tkellem aktar dwar dan. Biex dawn ikunu jistgħu jgħinu u jagħmlu proċeduri relatati mal-kura paljattiva fid-djar residenzjali tal-anzjani. B'hekk anzjani li jkollhom bżonn ċertu kura jkunu jistgħu jibqgħu fejn jgħixu ġewwa r-residenza tagħhom u ma jirrikorrux l-isptar. Intqal li minn meta beda dan il-proġett 64 resident irċevew kura komprensiva fil-waqt li mijiet oħrajn ibbenefikaw minn servizzi ta' sostenn brabta mal-istess inizjattiva. Il-Ministru Abela qal kif dan il-proġett ilu għaddej aktar minn sentejn u juri l-ħidma u l-impenn tal-Gvern biex itejjeb il-kura paljattiva fid-djar residenzjali tal-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari Aġużgalja wkoll innota b'sodisfazzjon li llum hemm numru rekord ta' infermieri mħarġin biex jagħtu din il-kura sensittiva.